Il-fuq minn 16,000 persuna l-ħadd filgħodu nfażaw it-toroq Maltin biex minn Bilġiri u minn Pass Aktar Kajman tad-donazzjoni tiegħu lil Malta Community Chest Fund waqt it-tmien edizzjoni tal-Fun Run tal-President. Ammont rekord ta' parteċipanti meta mqabbel ma' snin preċedenti li wassal biex inġabru l-fuq minn 200,000 euro. Fit-temp sabiħ tal-ħadd filgħodu saret edizzjoni oħra tal-Fun Run tal-President, avveniment nazzjonali li jara rappreżentanti tal-partiti politiċi minnaħa tal-gvern, minnaħa tal-oppożizzjoni, kif ukoll persuni minn kull sfera tas-soċjetà jingħaqdu flimkien għal għan wieħed dik li jinġabru flus għal Malta Community Chest Fund. Attività bħal Fun Run isservi biex taqqat lil poplu u l-awtoritajiet tal-pajjiż li ta' kull sena jkunu huma li jibdew il-mixja ta' solidarjetà. Fosthom il-President Mary Louise Colejro Preca, il-Prim Ministru Joseph Muscat, il-kap tal-Oppożizzjoni u diversi membri parlamentari. Il-fatt li fit-8 sena tagħha din il-mixja mhix qed batti mill-popolarità, anzi qed iżżid timla b'kuraġġ mhux biss lill-organizzaturi, iżda wkoll lil dawk li fl-aħħar mill-aħħar jibbenefikaw mill-fondi miġbura tal-Malta Community Chest Fund. Manifestazzjoni sħiħa ta' għaqda fġieħ is-solidarjetà ta' bejnietna. Jalla kull ġurnata tas-sena tkun propju bħallum meta nkunu maqgħudin flimkien biex naħsbu f'ħaddieħor biex naħsbu f'ħutna li ma jistgħux ikunu magħna hawnhekk. Ta' kull sena huma numerużi dawk il-familji, ħbieb, għaqdiet jew kollegi tax-xogħol li jingħaqdu flimkien biex tul ir-rotta jagħmlu kuraġġ lil xulxin u fl-atmosfera ta' briju jieħdu pjaċir jaqgħattaw l-għodwa jagħmlu l-eżerċizzju. Aħna grupp Voka ġejna kantaw fil-qudiesa tal-President li saret f'Titija. Din hija r-raba darba naħseb li qegħdin nipparteċipaw. Ġejna hawnhekk biex ngħinu li minnu fil-bżonn. Provaw nippromovu tfal biex dejjem jagħmlu attivitajiet sportivi, din hija xi ħaġa nazzjonali u provajna nġibu aktar. L-iskola nagħmlu l-isport, ma llum nieħu pjaċir nagħmilha. Id-darba kienet miraħal ġdid, Santa Bena jkun hemm iktar atmosfera, ħafna banet, ma ħadna pjaċir xorta. Ment biex tagħmel karità wkoll. Karità fl-istess ħin Seb kull sena jiżdiedu n-numri u ħaġa sabiħa li barra li qed nagħmlu xi ħaġa għall-karità wkoll in-nies qegħdin jagħmlu xi ħaġa jimxu. Vera sabiħa u minn dejjem nieħdu pjaċir. Vera xi ħaġa unika li tħossha ġo fik. Issa aħna minnija. L-ewwel nies naqdu kollha f'daqqa u ħaġa li taqgħod in-nies u niġu kollha hawnhekk u għall-karità wkoll. Il-qofol ta' din l-attività intlaħaq fi Pjazza San George fejn ittella spettaklu għal parteċipanti kollha. F'diskorsi qosra fit-tmiem din l-attività suċċess, il-President Mary Louise Colejro Preca irringrazzjat lil kull min ta' semu u laqgħet id-donazzjoni tal-Gvern ta' 15,000 euro mill-Fond tal-Kawżi Ġusti, ippreżentata mill-Ministru Chris Cardona.